Pass kbir ieħor il-qudiem għall-industrija tal-films Maltija. Hekk ġiet deskritta l-approvazzjoni min-naħa tal-Awtorità tal-Ippjanar għal soundstage fl-istudju tal-films tal-Kalkara. Il-bini se jilqa' fih diversi attivitajiet marbutin mal-produzzjonijiet tal-films u se jippermetti l-kostruzzjoni ta' sets fejn jinġibdu l-produzzjonijiet kif ukoll ġibjun u l-bini se jkun kollu soundproof. Il-Ministru għat-Turiżmu Clayton Bartolo qal li investimenti bħal dawn juru l-impenn tal-Gvern sabiex isaħħaħ din l-industrija bil-fatti. Qal li dan il-bini jfisser aktar karrieri ta' kwalità għal dawk kollha mħajrin biex jaħdmu f'dan is-settur u li l-ħolqien tal-opportunitajiet huwa proprju lan ta' investimenti bħal dawn. Din għandha tkun l-aħħaran ewlieni tagħna. Dik li l-industrija world class tkun qiegħda toħloq l-opportunitajiet tattira il-produzzjonijiet minn barra minn Malta u fuq kollox inkomplu nkabbru it-talenti lokali li diġà għandna fost il-crews tagħna li issa se jkunu kapaċi jkomplu jittiebu u jimmirħu fil-karriera tagħhom fl-industrija tal-films. Intant il-Kummissarju tal-Films Johan Grek qal li dawn l-aħħar snin ma kinux faċli għal din l-industrija, iżda minkejja dan baqgħet reżiljenti. Ir-rimarka li wara 60 sena ta' diskors dwar bini ta' soundstage, issa fl-aħħar dan wasal. Qal ukoll li minkejja l-isfidu kollha l-industrija tal-films tinsab fl-aqwa stat tagħha. Is-suċċess din l-industrija tal-films jirrifletti l-ekonomija ta' pajjiżna, ir-reżiljenza. Qatt daqs illum m'għandna nies jaħdmu f'din l-industrija. Qatt daqs illum ma kellna investiment f'das settur mill-Gvern u mill-privat.